li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista kisser il-liġijiet tal-ippjanar tikkonferma tweġiba li l-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar batet lil One News. Fl-aħħar jiem issemma kemm il-darba kif Beppe Fenekadami bena pixxina ikbar minn dak li tippermetti liġi u saħansitra dekerja enormi li bl-ebda policy tal-MEPA ma tista' ssir. Dan kollu f'biċċa art li sal-lum għada u diżett. Fil-fatt id-dekerja ta' Fenekadami taqbes is-700 metru kwadru. Meta kelliem mal-MEPA ikkonferma ma' One News li dak permessibbli huwa ferm iżgħar minn hekk. Dan kemm skont il-liġijiet tal-lum u anka skont dawk ta' qabel. Il-politika rurali u dwar gwida ta' disin tal-2014 tippermetti kobor massimu ta' 75 metru kwadru għal pulu dekerja. Qalet il-MEPA li żiedet li fil-każ fejn hemm aktar minn residenza waħda ikun permess li jkun hemm 5 metri kwadri oħra għal kull akkomodazzjoni. Xi ħaġa li mhix il-każ ta' Fenekadami. Staqsina wkoll x'kienet tgħid il-policy ta' qabel. Swimming Pools ODZ 2000. Din kienet tajt li d-dawra tal-pool ma kellix taqbes il-50% tal-pool, fl-istess ħin li l-istess pool ma taqbis il-50 metru kwadru. Fil-każ ta' Beppe Fenekadami, il-pool qabżet is-60 metru kwadru, anka jekk ingħata permess għal 40, u d-dekerja hija ta' 700 metru kwadru, jew 3/4 ta' tomna. Tassew dekerja ta' palazz. Jidher li dawn mhux l-unika lok fejn Fenekadami ma mexxiex mar-regoli tal-MEPA. Biex isir dak li jissejjaħ hard landscaping f'ODZ, hemm bżonn permess ta' żvilupp sħiħ, filwaqt li l-użu tal-konkrit huwa wieħed li mhux rakkomandat. Minkejja dan ma sibna ebda permess minn Fenekadami jitlob għal dan. Dan huwa aspett ieħor li juri kif Beppe Fenekadami kien aġevolat. Għaliex il-MEPA ma tagħtix permessi sakemm ir-regolarità ma tkunx irranġata jew inkella sanzjonata. Dan ifisser li jekk rid permess l-ewwel rid ikisser u jirranġa dak li diġà għamel. Minkejja dan fl-2008 ingħata permess biex ikompli jkabbar wara li l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi aċċetta li tinbidel il-policy għalih. Bit-tweġiba tal-MEPA fidejna ġejna d-dar ċentrali fejn qalulna li ġewwa kien hemm Simon Busuttil. Xtaqna nistaqsuh kemm dwar tweġibiet illi batulna il-MEPA u anke dwar is-skit tiegħu fejn jidħol il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Bqajna b'xi beri mnieħer. Dr. Busuttil, hello. Xtaqt nistaqsik xi domandi dwar Beppe Fenekadami jekk ma jimpurtax. Nista' nistaqsik domandi dwar Beppe Fenekadami? Għaliex le? Għaddew aktar minn 2 minuti minn meta bdejna noħorġu l-istorja. Għaddew aktar minn 2 minuti.